Żewġ Albaniżi ta' 47 u 32 sena rispettivament baqgħu jinżammu arrestati wara li tressqu l-qorti akkużati b'11-il serqa minn residenzi privati madwar Malta li huma reċedivi u li jagħmlu ħsara fuq proprjetà ta' ħaddieħor. Mill-istħarriġ li sar irriżulta li l-persuni involuti kienu jiffurmaw parti minn grupp internazzjonali ta' kriminalità organizzata u li kienu ħarbu mill-pajjiż ftit wara li wettqu s-serqiet. Fil-qorti l-Pulizija spjegat kif l-Albaniżi telqu minn Malta fil-bidu ta' Marzu u wara li l-Pulizija Maltija għamlet kuntatt ma' pulizija barra minn Malta, irriżulta li l-Pulizija Belġjana kienet waqfet lil wieħed minnhom f'ajruport fi Brussell wara li sabulu fil-pussess tiegħu fliexken ta' xampu mimlijin ġojellerija. Il-Pulizija Belġjana konfiskat il-ġojellerija iżda minħabba nuqqas ta' informazzjoni l-imputat ġie irrilaxxat. Mir-ritratti tal-ġojellerija li ntbagħtu mill-Pulizija Belġjana il-Pulizija Maltija seta' titkellem mal-vittmi tas-serq fejn indunaw li allegatament kien hemm ġojellerija minn kull serqa li kienu qed jinvestigaw. Fil-frattemp il-Pulizija Maltija rċivit informazzjoni li ż-żewġ Albaniżi kellhom titjira ibbukjata l Malta fi 17 ta' April u kien hawn li l-Maġistrat ħarġet mandat ta' arrest. Sussegwentament sar l-arrest tal-Albaniżi fl-ajruport ta' Malta. L-imputati wieġbu mhux ħati għall-akkużi u d-difiża mmexxija minn Dr. Francesca Zarb u Dr. Karl Mikallef qalu li f'dan l-istadju mhux se jitolbu l-ħelsien mill-arrest. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat John Paul Grech ordnat li ż-żewġ imputati jibqgħu jinżammu taħt arrest fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-vittmi ta' dawn is-serqiet ġew mitkellma mill-Pulizija u ngħataw l-assistenza kollha neċessarja mill-Victim Support Unit.